Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: Eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma hu qalilhom: Ma ġejtx mibgħut li fannaġġ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael? Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: Enni mulej. U weġiba: Mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixħtu lil ġriewi? Hekk hu mulej qaltlu. Iżda l-ġriewi ukoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' siddinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġieli ħassejt li l-mulej donnu jirrifjutak? Dan il-passaġġ jiddeskrivi l-unika okkażjoni li fiha Ġesu jamministra barra mit-territorju Ludi. Tir u Sidon kienu 50 mil il fuq minn Iżrael fejn illum insibu l-Lebanon. Din il-mara pagana titlob bil-ħerqa u b'insistenza l-għajnuna ta' Ġesu biex ifejqilha lil-binta. Għall-ewwel Ġesu jidher li mhux qed jagħti kasa, u dan l-aġir wassal lid-dixxipli biex iħossuhom imbarazzati. Ġesu jagħmel dan biex lil-mara jgħaddiha minn prova ħalli jqawwilha l-fidi tagħha. Il-mara wieġbet għall-kumment ta' Ġesu, fidi li kien stħaqqilha t-tifħir tal-mulej. Ħadd minn dawk li fittxew lil Ġesu b'fidi, kemm Lut kif ukoll pagani, ma ġew irrifjutati l-għajnuna tiegħu. Inti tfittxu lil Ġesu b'fidi ċerta li hu ser jagħtik l-għajnuna li teħtieġ? Mulej, l-imħabba u l-ħnina tiegħek m'għandhomx limiti. Għamel mulej li jien nafdak dejjem u nfittxek persistenza kif għamlet din il-mara. Kattar il-fidi tiegħi fil-qawwa tiegħek u eħlisni minn kull ħażen u ħsara. Amen.